Minkejja li sieħa ta' espressjoni ta' interess għal provvista tal-enerġija f'pajjiżna ser tibqa' miftuħa sal-10 ta' Mejju, sa issa din diġà nġabret minn 40 entità. Is-sieħa pubblika ħarġet fil-11 ta' April, xahar wara li ġie elett gvern ġdid. L-espressjoni ta' interess ta' tbidu għal proċess li ser iwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u għal arja aktar nadifa. Weda ewlenija fil-manifest elettorali li l-Partit Laburista ressaq quddiem il-poplu qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Il-pjan huwa li dan il-proċess jintemm f'Settembru, meta mistenni jkun iffirmat il-kuntratt mal-operatur privat li jkun magħżul permezz tal-proċess kompetittiv. Intant il-Ministru għall-Enerġija qal li l-Gvern ser ikun qed jevalwa wkoll il-Pjani Nazzjonali għall-Enerġija Rinnovabbli u għall-effiċjenza biex ikunu jistgħu jintlaħqu l-miri Ewropej tal-2020. Fil-fatt, grupp ta' esperti mistennija jkunu qegħdin jaħdmu fuq il-policies tal-enerġija biex bekk l-Awtorità Maltija r-Riżorsi tkun tista' tiffoka fuq ir-regolamentazzjoni.